F'konferenzi tal-aħbarijiet, residenti taż-żona ta' Santa Margherita fil-Mosta oġġezzjonaw għal pjanijiet ta' żvilupp ta' ċentru tal-komunità fuq art privata iżda asfaltata f'din iż-żona. Din l-art kienet poġġiet fiż-żona ta' żvilupp fl-2006 taħt amministrazzjoni preċedenti. Dak iż-żmien kien hemm il-ħsieb ukoll li jinbena ċentru pastorali u kappella. Għalilna dan il-Kunsillier Laburista Alex Muscat li kien preżenti għal din il-konferenza. Din jidher li fl-2006 waqt li kienu qed jiġu riveduti local plans, il-pjan ta' kif ħajġi żviluppat Malta kollha, din il-parti ta' warajna ġiet identifikata biex tkun spazju illi ntuża mill-komunità. Riċentement inxtrat mill-privat, jidher li kien hemm investitur privat illi xtraħħa mingħand il-privat stess u għamel proposta biex hawnhekk propju jkun hawn dan il-bini. Ir-residenti qed jisqu li dan l-ispazju għandu jibqa' wieħed miftuħ bħalma kien għal dawn l-aħħar 30 sena. Għalhekk huma resqu 11 raġuni lil MEPA għal dan il-permess m'għandux jinħareġ. Kif qal ukoll George Kassar li huwa wieħed mir-residenti f'din iż-żona. Dal-ispazju li qegħdin fuq bħalissa huwa l-unika spazju miftuħ li għandha ż-żona tagħna, huwa spazju li minnu nnifsu jgħin biex meta jkollna attivitajiet, funzjonijiet tal-komunità kulħadd jiltaqa' hawnhekk u huwa l-unika post allura li bekk il-komunità se nġibuha kollha flimkien. Din l-art tinstab biswit il-kappella ta' Santa Margherita u residenti qed jisqu li l-iżvilupp propost ma jikkumplimentax din il-kappella.